Jew nħejju lil nafusna biex nieħdu sehem denju mill-ikla tal-mulej. Tiftakru l-imkien l-iktar uġieħ fiżiku li qatt tesperjenzajtu f'ħajjitkom? Naħseb ukoll insaqsikom, meta l-iktar li weġġajtu fiżikalment? Kulħadd naħseb jgħidli xi ħaġa differenti u nagħmlu lista twila. Però tafu x'inhi dik il-ħaġa li dawn l-uġiegħat kollha kellhom komuni? Għaddew. Mhux hekk? Wasal mument fejn l-uġieħ waqaf. Fil-fatt anke l-ħsieb u inti ċertezza li dak l-uġieħ xi darba jieqaf, żgur f'dak il-mumenti kien ta' għajnuna u dak it-tama. Immaġinaw kieku fil-ħin li kontu qed tesperjenzaw dak l-uġieħ, jiġi xi ħadd, xi tabib jew xi speċjalista u jgħidlek li dak l-uġieħ la ħajonqos. U waqqas ħajgħaddi qatt. Timmaġinaw x'qalet tiġġennen hu. Vera? Ittik rasek. L-aħwa. Fl-infern, il-midinbin impenitenti għad jesperjenzaw uġieħ u dbatija fiżika, psikoloġika u spiritwali terribli. Lanqas biss jitqabbel ma dak l-uġieħ li jiena u inti forsi ġi f'moħħna meta staqsejtkom dik il-mistoqsija. Però l-arħaġa ta' fuxini ta' tbatija li mhux ħajgħaddi. Għal dejjem perpetwu dak l-uġieħ. L-ar ħaġa li tista' timmaġina nistgħu nimmaġinawha għal dawk il-midinbin impenitenti. F'Salm 107 vers 20 naqraw hekk. Bad, ġifieri Alla, bad kelmtu u fejjaqhom u ħellishom mit-telfin tagħhom. Waqt l-isim tal-ħobs niftakru li Alla ta' bil-ħaq bad kelmtu, mhux hekk, Sidna Ġesu Kristu. Li sar bniedem fostna. Niftakru wkoll li bis-sagrifiċċju tiegħu fuq is-salib fejjaqna mill-ar marda immaġinabbli, dnub, il-kankru ngħidulu tar-ruħ. U r-riżultat ta' dan x'kien? Ħelisna. Ħelisna mill-infern u dak il-post terribbli ta' dbatija indeskrivibbli. Alla bad kelmtu, fejjaqna u ħelisna mill-infern u mid-dbatija. L-aħwa araw li qatt ma tinsew, araw li qatt ma tinsew din il-verità. Jew tqisuha xi ħaġa ħafifa li Alla ħeliskom minn din id-dbatija li ma tispiċċa qatt li qatt tistgħu timmaġinawha. Jalla tirriflettu spiss fuq id-dbatijiet li kieku ma minnix f'Ġesu aħna jkollna nesperjenzaw, irriflettu fuqhom. Għax tiftakru minn xiex Alla ħeliskom u minn xiex Alla ħelisna. U kull darba li ma s-salmista nfaħru lil Alla u ngħidu l mulejn il-ħellis tiegħi, is-salvatur tiegħi tifqu xemm. Ftakru minn xiex salvakom, minn xiex ħelisna, għaliex bekk tkunu qegħdin iżidu l-apprezzament tagħkom lejn ix-xogħol u l-ħidma tal-grazzja f'ħajjitkom. Issa kif ħanirrispondu, kif ħanuru gratitudni tagħna lejn dan l-att kbir bil-kliem hija mela le. Irridu nfaħruh il-Alla, għalhekk ninġabru hawnhekk bil-kliem, faħru lill-Alla, ringrazzjah mhux moħħok biss, bil-fom, fil-ġema, tal kif ħelsek u minn xiex ħelsek, bil-kliem, però mhux biss, bil-ħajja. Darba xi ħadd qal li biex ħelsek Ġesu taħajtu għalik, miet għalik, inti missek tmut għalik innifsek biex tgħix għalih. L-aħwa, għejxu għal Kristu. Xejn mhux biss imma bħala rikonoxximent għal mod li juħeliskom minn ditbatija ta' tal-infern. Amen.